Kif kull ma jmur il-medja soċjali dejjem qed issir aktar popolari, ħafna qed jiddeċiedu li jesponu d-diversi talenti tagħhom mal-eluf ta' segwaċi online. One News iltaqa' ma' John Camilleri, dilettant tal-kċina li fi ftit ġimgħat is-sit tiegħu fuq Facebook laħaq mal-5,000 spettatur wara li beda jippubblika filmati ta' madwar minuta tiegħu isajjar. Din ma stennejtix. Bdejt il-page 3 ġimgħat ilu kważi ilħaqt 5,000 followers diġà. Camilleri kompla jispjega li huwa semma s-sit tiegħu bħala cheat bl-intenzjoni li l-platti tiegħu jkunu taħlita ta' platti tradizzjonali imżewqa b'element innovattiv. Riċetta qatt ma nipprova nħallija oriġinali ħanajdu hekk. Issa ir-riċetti issa biħ tal-cookingu li kulħadd jitfa' dik ix-xi ħaġa minn tiegħu. Jien nipprova nagħmilhom daqsxejn interessanti. Pereżempju għamilt torta tal-irkotta, għamiltilha il-wiċċ bil-pastizzi pereżempju, għamilt il-kuskusu tradizzjonali imma għamiltlu il-meatballs ta' salsat Malti biex tieħdik in-naqra palat differenti. Mill-kċina tiegħu f'Birkirkara segwejna lil Camilleri jsajjar fi golla sinonima ma' dawn iż-żminijiet, bid-differenza li mal-intrita ħallat il-kontenut ta' gallettina favorita ta' bosta. Huwa kompla jispjega li minkejja l-fatt li mhux kok professjonali ma qatalux qalbu milli jkompli jippubblika filmati tiegħu isajjar kif ir-rispons tal-pubbliku huwa wieħed tajjeb ħafna u pajjiżi barra minn xtutna qed ikollhom l-opportunità li jduqu platti tipiċi Maltin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.